f'Malta il-problemi soċjali emozjonali mġiba diffiċli huma dawk it-tfal li għandhom diffikultà biex jikkontrollaw l-emozzjoni u l-imġiba tagħhom. Issa f'Malta il-problema tas soċjali emozjoni u mġiba diffiċli skont ċefaj Cooper u Camilleri fl-2009 għallu li qed iżid b'mod fenomenali u f'Malta hawn madwar 9.7 tfal bl-SCBD. Is-subien hemm iktar tendenza li jkollhom iperattività fil-waqt li l-bniet iżjed fil-conduct disorder. Qed naraw żieda fil-bniet skont Cooper fil-2006. Issa l-importanti hu li f'Malta li diġà ġie introdott il-mindfulness fi skola tal-Knisja u taħalli suċċess akademiku. Importanti li jiġi mindfulness f'Malta u għawdex jiġi kun parti mill-kurrikulum ħalli jgħin tfal mhux biss bl-SCBD u b'kondizzjonijiet oħra, iżda tfal li għaddew minn xi trauma, tfal li tilfu xi ġenitur, mart fil-familja jew vjolenza domestika u ħafna oħrajn. Għalhekk mindfulness għandha tiġi introdotta fil-kurrikulum għax bis-saħħa ta' dis-sistema it-tfal ikollhom iktar interess, attenzjoni għall-esperjenza tagħhom u attitudni aħjar u jsiru aktar kurjużi u jaċċettaw lilhom infushom u lil xulxin. Bristow fl-2019 qalet li jekk jiġi introdott mindfulness fil-klassi, l-istudenti jibbenefikaw kemm psikoloġikament, soċjali u fiżiċi, psikoloġikament għax jitalmu jikkontrollaw iżjed lilhom infushom. Ikunu inqas impulsivi, inqas distrettati u bekk ikunu jiffukaw iżjed u jżidu l-attenzjoni soċjali għax iżidu ċ-ċirku tal-ħbieb tagħhom fil-waqt li fiżiċi għax ikunu iżjed kalmi neħħu l-istress. Fil-waqt li Dalai Lama fl-2017 jemmen li jekk mindfulness jiġi pratikat tajjeb minn età ta' 8 snin, tnaqqas il-vjolenza f'ġenerazzjoni waħda. It-tfal jitalmu jħobbu lilhom infushom u anke jitalmu ħaddu l-ħilijiet biex ilaħqu mal-emozzjonijiet. Jiena fit-teżi tiegħi li għandni kif spiċċajt b'suċċess u għamilta fuq parti minna fuq mindfulness, il-għaliex kemm importanti, il-għaliex barra minn Malta, Theresa May daħlet il-mindfulness fl-iskajjel mandatorji tal-iskajjel kollha. L-Amerika daħal ilu jintuża mis-79 u fil-2013 ukoll sar mandatorju fl-iskajjel tal-istat. Allura Malta u għawdex għaliex m'għandux ikun mandatorju bħal barra minn Malta.